B'reazzjoni għal rapporti fil-medja li l-Bażilika ta' Raħal Ġdid applikat biex fuq il-bejt tal-Knisja jkun hemm ristorant, il-Kurja ħarġet stqarrija ta' kjarifika. Il-Kurja qalet li għall-kuntrarju ta' dak li ġie rappurtat il-parroċċa m'għandha l-ebda intenzjoni li tiftaħ ristorant fuq il-bejt tal-Knisja. L-intenzjoni hi li tintuża kamra f'wieħed mill-kampnari eżistenti u fiha jkun hemm kafetterja żgħira għall-parruċċani u l-viżitaturi. Intqal li l-imwejjed u s-siġġijiet se jitpoġġew barra iżda mhux se jiżdiedu strutturi oħra u lanqas mhux se jkun hemm impatt negattiv fuq il-valur estetiku tal-Knisja. L-istqarrija tenniet kif inizjattivi simili diġà saru fi knejjes oħra barra minn Malta, fosthom fil-Bażilika ta' San Pietru f'Ruma, dan filwaqt li l-proġett isir jekk jingħata l-approvazzjoni mill-awtorità tal-ippjanar u jimxi skont ir-regolamenti tal-Knisja. Dan il-proġett se jgħin biex il-parroċċa tkun ekonomikament sostenibbli biex il-Bażilika tkompli sservi ta' ċentru pastorali għal residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta kif ukoll għall-viżitaturi. Il-proġett jipproponi wkoll pjan terran u kmamar għall-użu pastorali li se joffru spazju għal diversi gruppi ta' żgħażagħ, tfal, adulti u anzjani li jiffurmaw il-komunità parrokjali.